Fuq perjodu ta' sena u nofs il-programm ta' residenza b'investiment daħħal 35 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija Residenza u l-Viża, Rodrik Kutajjar, spjega d-differenza bejn il-programm ta' residenza u dak ta' ċittadinanza. Il-programm differenti totalment mill-programm, mill-IP, mill-programm ta' ċittadinanza. Aħna ma nofrux ċittadinanza, aħna ma nofrux passaport. Kif il-programm huwa msemmi Malta Residence Visa Program. Aħna nofru residenza b'investiment, jiġifieri il-klient, il-prospective client, irid jinvesti f'Malta qabel aħna ntuħi residenza. Ikollu residenza permanenti ġewwa Malta jew ġewwa Għawdex u jkollu aċċess ukoll għax-Schengen fis-26 pajjiż li jagħmlu parti mix-Schengen. Biex jikkwalifika l-applikant irid tkun xtara proprjetà b'valur ta' aktar minn 270,000 euro fin-nofsinhar tal-pajjiż jew 320,000 euro jekk jixtri proprjetà fit-Tramuntana. Jekk l-applikant jagħżel li jkri proprjetà tal-inqas irid jonfoq minn tal-inqas 10,000 euro fis-sena. Kif spjega tajjeb is-Sur Kutajjar, dan il-programm għandu warah interessi varji fi klima ekonomika eċċellenti għal Malta. Hemm ħafna interess il-familji li t-tfal tagħhom jitalmu l-Ingliż. Hemm ħafna interess biex jiġu Malta u jaċċessaw l-Ewropa. Hemm interess ukoll minħabba l-fatt li l-proprjetà tagħna ġewwa Malta meta tipparaguna ma' pajjiżi kbar bħal huma Shanghai u Beijing hija irħas. Allura x'jiġri hemm interessi varji. Ovvjament hemm affarijiet oħra wkoll bħal huma s-sigurtà tal-pajjiż, l-ekonomija tal-pajjiż, fatt li pajjiż hija dejjem jirriġenera l-ekonomija, dan ħadd ma ħajinvestilek ammont ta' flus biex imur ġewwa ġo pajjiż li bażikament il-pajjiż mhux qiegħed sejjer tajjeb. Bħalissa hemm aktar minn 500 applikazzjoni li qed tiġi proċessata bil-kap eżekuttiv jgħid li ċittadini minn pajjiżi bħal Ċina u l-Indja qed jinteressahom bil-kbir il-programm ta' Malta. Huwa saħaq li bħal programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-programm ta' residenza wkoll huwa rinomat għal proċessi rigorużi li għaddu minnhom l-applikanti. Aħna meta japplikaw għal-residenza b'investiment, ma ntuhomx il-ċertifikat wara xahar jew wara xahrejn, aħna nieħdu 3 xhur, 4 xhur, 5 xhur biex niżguraw li jsir due diligence kif suppost.